Morna l-ħabs ta' Kordin fejn temm il-forka. Il-forka eżatt kif kienet meta f'Malta kienet tingħata il-pina tal-mewt bit-tagħliq. Hawnhekk ninsabu fil-post magħruf bħala l-forka ġewwa l-ħabs ta' Kordin, il-faċilità kollettiva ta' Kordin, fejn kienu jsiru l-eżekuzzjonijiet skont il-warrants li kienu joħorġu mill-gvernatur tal-gvern koloniali ta' dak iż-żminijiet. Ftit qabel jinqatel li kkundannat kien jittieħed minn din iċ-ċella lejn il-kappella. Ta' min isemmi li l-kundannat kien ikun għamel 3 ijiem dawk li jissejħu kappella. Illi kienu jkunu 3 ijiem fejn huwa kien ikun akkumpanjat minn Patri Kabuċċin fejn kienu jkunu 3 ijiem ta' riflessjoni. Kien jinġib hawnhekk fejn qegħdin aħna u jittella minn dan it-taraġ. Preżenti għat-tagħliq kien ikun hemm id-direttur tal-ħabs, tabib, 2 ġurnalisti, il-kummissarju tal-pulizija. Qabel ma tiġi esegwita l-eżekuzzjoni kien ċekkjat il-makkinarju tal-forka li qed jaħdem perfettament biex jitneħħa bl-inqas dbatija. Qudiemu kien jiċċekkjat. Patrijiet Kabuċċini u persuni oħra magħrufa bħala l-użarjanti kienu jakkumpanjawh u jitolbu għalih. Imbagħad id-direttur tal-ħabs kien jagħti s-sinjal. Kien inġibet il-lever. Ġew kien ikun hawn il-bojja. Il-bojja kien ikun wieħed mill-istess residenti tal-ħabs. Kien ikun wieħed mill-priġunieri. Kien inġibet il-lever u jinfetaħ il-bokkaport u li kundannat jaqa' mejjed sobtu hemm taħt. Appena li jkun saret l-eżekuzzjoni kien jitħalla sija mdendel hawnhekk biex ikunu ċerti li l-mewt saret. Sa dan it-tant kien ikompli jingħati t-talb. Il-Patri kien jibqa' ħdejh sal-aħħar. Hawn Malta kellna ritwal naħseb li ma jeżisti kien fid-dinja fejn kemm ir-Rużarjanti kemm il-Patrijiet il-Kabuċċini dak kienu iweduhom il-ġenna. Il-maġġoranza tal-ikkundannati f'Malta kienu jkunu rassenjati. Din il-forka nħadmet it-tarzna. Iżda ħadd mill-ħaddiema li ħadmu fuqha ma kinux jafu li kienu qed jagħmlu forka. Il-forka nħadmet skont kif jingħad inħadmet ġewwa it-tarzna dak iż-żminijiet u kull ħaddiem li ħadem fuqha ma kienx jaf huwa x'qiegħed jaħdem eżatt. Il-mejjed kien jagħmel sija mdendel biex ikunu ċerti li miet. Fejn imbagħad taħt hemm sellun li kien kienet tiġi mneħħija loqda minn monqu minn membri tal-Rużarjanti, mit-tabib tal-ħabs, fejn imbagħad kien jitpoġġa fuq katalet. U fejn hemmhekk ukoll jiġi ċċekkjat mill-tabib. U wara dan kollu fuq il-bejt tal-ħabs kienet tittella din il-bandiera li turi li l-kundannat kien miet. Wieħed josserva kemm hu kbir dal-bokkaport. Binra l-eżekuzzjoni ta' Hussein, il-bokkaport ma kienx fih iktar minn metru. Da bokkaport kbir u kbir ħafna. Jingħad li kien hemm anke l-ħsieb li sarek biex isiru eżekuzzjonijiet f'daqqa, ġifieri tista' tagħllaq 2 minn nies f'daqqa. Il-bokkaport jinfetaħ nofsu law u nofsu lem. Jinżel l-isfel u mbagħad taħt hemm kuxxini għaliex hekk kien hawn xi ħaġa li tkexkex u tbeżza waqt forka kien il-ħoss. Il-ħoss li jsir waqt li jinżel u jinfetaħ dan il-bokkaport. Biss ħasbulu għalhekk u jaħbad ma' kuxxini. Kif tħallna u ġew ħassejna li hawn kienu jiġu affarijiet kif. Naħed jien hawnhekk inqisu bħala post ħanetek sagru għax tneħħew ħajt ta' nies. Kemm bħala direttur tal-ħabs u kemm bħala ċittadin u kemm bħala nisrani li għamenix favur il-pina tal-mewt. Kull sena, l-Arċisqof Merċieqa iżur il-ħabs u jinsisti li jżur il-forka. Dejjem meta ġie l-ħabs dejjem ġie l-forka. U kien ukoll niftakar darba minnhom l-eċċellenza tiegħu
mhux żgħir fl-età, però kien tela wkoll fuq il-patibolu fejn hemmhekk kien qal talba żgħira għall-erbieħ li tneħħew f'dan il-post.